Ġejjin qudiemkom b'umiltà biex inwettqu aktar ġid. Hekk iddikjara l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt it-tnedija uffiċjali tal-kandidati kollha tal-Partit Laburista fejn ippreżenta l-akbar tim ta' 72 kandidat fosthom 28 mara. Fl-indirizz tiegħu flimkien mal-kandidati, Dr. Abela sostna li dan hu tim b'saħħtu rappreżentattiv li lest jaħdem favur Malta aqwa. Dr. Abela qal li l-Partit Laburista qed iressaq quddiem il-poplu kandidati li ġejjin minn diversi oqsma tal-ħajja b'esperjenzi varji u kompetenzi mifruxin fuq bosta setturi. Għandi hawn miegħi persuni magħrufa l-kompetenza teknika tagħhom f'diversi oqsma. Nies li ġejjin mill-qasam soċjali, persuni li l-ispirazzjoni tagħhom iġibuha mingħand in-nies. Fuq kollox nies kompetenti, dinamiċi u effettivi. Nisa u irġiel ta' prinċipju b'valuri sodi li jridu jieħdu lil pajjiżna fil-livell li jmiss. Dwar il-parteċipazzjoni tan-nisa l-Prim Ministru nota li kważi 40% tal-kandidati Laburisti huma nisa, waqt li hemm ukoll preżenza qawwija ta' żgħażagħ u dawk b'esperjenza politika u professjonali. Fl-isfond ta' dan Dr. Abela qal li kemm il-darba il-poplu jerġa' jagħti l-appoġġ lit tim Laburista, dan se jkun dak li wettaq il-manifest elettorali Int Malta u jkompli jimplementa l-miri mill-Viżjoni Malta 2050 f'livell aqwa ta' kwalità tal-ħajja f'pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li dan kollu hu possibbli grazzi għall-ekonomija b'saħħitha li bena Gvern Laburista fl-aħħar 13-il sena li wkoll tpoġġi lil Partit Laburista fil-quċċata tal-kredibilità biex iwettaq dak li jwiegħed. U l-miżuri li għandhom destinazzjoni ċara ħafna. 25% titjib fil-well-being tal-Maltin u l-Awċin kollha. Qed nużaw metodoloġiji rikonoxxuti internazzjonalment biex inkejlu l-andament ta' 10 dimensjonijiet differenti. Qed ngħidulkom żommuna accountable. M'għandna tafu fejn sejrin. Din il-mira mbagħad tingħaqad ma' dawk li adottajna fil-Viżjoni Malta 2050. Il-Prim Ministru temm jgħid li t-tim ippreżentat jaqgħad enerġija ġdida, idejat innovattivi u esperjenza biex il-Partit Laburista ikompli jaħdem għal Malta wa. Fil-ġimagħtejn li fadal, jien u l-kandidati sħabi kollha se nkunu qed nitkellmu magħkom aktar fuq dan il-pjan. Iddiskutu magħna dawn il-proposti tagħna. Ejdulna kif intom tridu ttejbu lil għażiż pajjiżna. Jien nagħtikom il-kelma tiegħi li se niġu qudiemkom b'umiltà. Iżda wkoll b'mod responsabbli. Fejn kull pass li nipproponi, inkun konvint li se jtejjeb il-ħajja tagħkom u lil pajjiżna. Għax intom Malta u Malta intom. Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna.